It-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista tinsab mill-ġdid irrabjata għall-eks kap nazzjonalista Adrian Delija li ta' intervista lil Malta Today biex toħroġ fil-Gazzetta tal-ħarġa tal-Ħadd fl-istess ġimgħa li Bernard Grech kellu d-diskors tiegħu dwar il-budget. One News jista' jikkonferma minn sorsi ta' min jorbot fuqhom li l-establishment fil-Partit Nazzjonalista li jinsab wara Bernard Grech kien irrabjat x'ħin il-ħadd filgħodu ntebaħ li fil-Malta Today kien hemm intervista ma' Adrian Delija li fiha semma kif l-istess establishment tratta lilu fl-aħħar snin meta kien hu fit-tmum tal-partit. Ir-rabja l-Delija minn nies wara tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kienet l-aktar għaliex Delija għażel jitkellem mal-medja u jagħti intervista li serqet ix-xena mid-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni. Fil-fatt għaj xi ftit referenza f'artiklu jew tnejn id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni ta' tnejn brabta mal-budget ftit li xejn ħa viżibilità fil-gazzetti tal-Ħadd. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li anke l-kontenut tal-intervista dejjaq bil-bosta lin-nies tal-kap. Mal-Malta Today, Adrian Delija qal l-establishment fil-Partit Nazzjonalista wasal f'kompromess u għażel il Bernard Grech bħala l-persuna aċċettabbli għall-istess establishment biex tkun li tmexxi l-Partit Nazzjonalista almenu sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. In-nies li jkunu fil-kurituri tal-istamperija u jitkellmu magħna qalulna wkoll li dawk li jagħtu l-pariri lil Bernard Grech huma ferm aktar irrabjati wara li l-kap ċeda lil Delija u ħalleh joħroġ fuq is-seba' distrett, it-tieni distrett li rid joħroġ fuq u l-eks kap. Hemm bżonn li issa jitrażżan wara li ħali ried instama jgħid wieħed fl-uffiċċju tal-kap il-ġlied bejn il-fazzjoni ta' Simon Busuttil illum wara Bernard Grech u dik ta' Adrian Delija ilu għaddej u baqa' għaddej iżjed wara li Delija tqaċċat minn kap. Sa xahar ilu n-nies ta' Delija telgħu il-fosos tal-Furjana bil-flokkijiet ta' Delija u għadu lura saħansitra jibbujjaw waqt li tkellem il-kap lejlet il-festa tal-Indipendenza. Dan l-att meqjus bħala show of force minn ta' Delija kien ġab il-kundanna ta' Bernard Grech stess. L-inċidentalment mal-Malta Today ukoll qal li dan l-att kien inaċċettabbli. Dan apparti li wara l-aħħar stħarriġ li fih Bernard Grech reġa' naqqas mill-fiduċja, in-nies ta' Delija staqsew x'jiġri issa wara li ż-żimel tagħhom kien tqaċċat proprju wkoll minħabba s-surveys.